7 persuni se jkunu qed jingħaqdu flimkien sabiex jagħmlu maratona ta' 24 sija ta' mixi bla waqfien sabiex jiġbru fondi b'risq il-Fondazzjoni SEB. Din il-maratona bl-isem ta' Pass Pass ma' SEB se tkun qed tibda s-sibt 17 Ottubru mit-3 ta' wara nofsinhar u mistennija tiġi fit-tmiema l-għada fl-istess ħin. Il-persuni li se jieħdu sehem Lejanda, Julian, Derin, Rayfil, Timothy, Colette Sophie u Godwin se jkun qed jibdew mill-port tal-Imġar Għawdex fejn minn hemm se jgħaddu minn Marsalforn, Tapinu, ir-Rabat, il-Munxar u lura l-port sa 10:30 filgħaxija biex imbagħad minn hemm jaqbdu l-vapur ta' Għawdex u jkomplu r-rotta f'Malta miċ-Ċirkewwa lejn il-Merliħa u fid-direzzjoni lejn Ħażebbuġ, il-Ħambrun, ta' Sliema u eventwalment għandhom jaslu fil-pjazza ta' Buġibba il-ħadd 20 Ottubru sa 3 ta' wara nofsinhar. Is-sena l-oħra kienet saret attività simili iżda b'differenza li matula kien hemm 8 sigħat ta' misrieħ. Din id-darba huma se jkunu qed jimxu għal 24 sija bla waqfien. Is-sena l-oħra wkoll kienu rnexxielhom jiġbru 6,600 euro b'risq il-Fondazzjoni SEB u din is-sena għandhom il-mira li jiġbru aktar minn dan l-ammont. Bil-fondi li jinġabru se jkun qed imorru biex jagħtu vakanza lit tfal li jaqgħu taħt il-kura tal-Fondazzjoni.